L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qed jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-la u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti, sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija l-aktar mument ta' għażiż li jista' jkollna matul il-ġurnata. Ejjew nivvalorizzaw. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom u minn naħa tiegħi se noffri u disarruh Raymond Muscat. Illum il-Knisja 17 ta' Jannar tagħmel tifkira ta' qaddejs mill-ewwel żminijiet tagħha l-ewwel 300 sena. Ftit wara Sant'Anton Abbati. Sant'Anton Abbati. Għax ngħidulu abbati, mhux għax dak l-abbatini bħal tagħna taf iż-żgħar li jkunu jgħinuna, le. Dik hija kelma mill-Aramajk abba li kien jgħid Ġesu wkoll, missier. Għax dan il-qaddis dan Sant'Anton, Anton, mhux Sant'Antonin ta' ba'du dan Sant'Anton mill-Eġittu, beda jgħix ħajja waħdu fid-deżert, monastika, monos waħdu. U sar abba, sar il-missier ta' ħafna oħrajn li jiddeċidew li jagħmlu bħalu, iħallu d-dinja u jgħixu ħajja ta' monaċi fid-deżert, ħajja qaddisa. U dan il-qaddis Sant'Anton kien il-missier tagħhom. Ix-xitan, id-demonju li jeżisti jtafawx. Ara ma nisimgħux xi teoriji, jeżisti. Kien isawtu il-dan il-qaddis, kien iħabtu. Isawtu. Għax kien jara li f'dan il-qaddis se jkun missier ta' ħafna oħrajn li jieħodlu n-nies minn taħt idejh. Ix-xitan, Sant'Anton Abbati, għalhekk nitolbuh dan il-qaddis biex jgħinna u jagħtina l-vokazzjonijiet. Inti t-triq li twassalna għand il-missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu ħnina. Inti lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, intajt il-grazzja lil Sant'Anton Abbati, isimgħu ġejja, biex jaqdik fid-deżert bħajja ta' qdusija kbira. Għamel li bit-talb tiegħu nitalmu niġħdu lilna nfusna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien David qal lil Sawl: ħadd ma għandu jaqta' qalbu minn dan Golajat. Jiena l-qaddej tiegħek immur niġġieled ma' dan il-Filistin. U Sawl wieġeb lil David: int ma tistax tmur quddiem dan il-Filistin u tiġġieled miegħu, għax int għadek żagħżugħ u raġel tal-ġlied sa minn żogħżitu. U David qallu: il-mulej li ħelisni minn ħaq l-jun u l-ors jaħlisni minn dan il-Filistin. Wieġeb Sawl: mur u l-mulej ikun miegħek. David ħal ħatar fidu, għażel 5 ċakiet li xi mill-wied u qiegħdhom fil-ħorġa tar-raj li kellu. Ħa wkoll l-isbandola fidu u qarreb lejn il-Filistin. Il-Filisti resaq lejn David bil-mod u r-raġel bit-tarka qudiemu. Ma li lemaħ lil David stmellu għax raħ żagħżugħ, ruxxan u sabeħ fis-sura tiegħu. U l-Filisti qal lil David: xi ħsibni lili xi kelb biex ħrixt għaliha bil-ħatar? U beda jisħet lil David bl-allat tiegħu. U s-sokta jgħid lil David: ejja lejja biex nagħtik laħmek lit-tjur ta' smewiet u lil bejjem tal-art. David wieġeb lill-Filisti:
Inti ġejt lejja bix-xapla, bil-lanza u bil-vleġġa. Iżda jien ġejt għalik b'isem il-mulej tal-eżerċiti, Alla tal-armata ta' Iżrael li jinti sfidajt. Illum stess il-mulej jagħtik fidejja u jien nidorbok naqtalek rasek minn fuqek u l-ġisem u l-isma tal-armata tal-Filistin nagħtihom illum stess li tjuta smewiet u lil bejjem tal-art. U kulħadd isir jaf li hemm Alla f'Iżrael. U din il-kotra tara fil-mulej ma jsalvax bix-xapla jew bil-lanza għax il-gwerra fidejn il-mulej u llum se jitlaqkom fidejna. Il-Filisti qam u resaq lejn David. Malli dan, David mar jaġel fil-post tal-ġlied jiltaqa' mal-Filisti. Daħħal idu fil-ħorġa, ħaminna ċaka u għaddaba bl-isbandola u laqat il-Filisti fi ġbinu. Iċ-ċaka daħlet fi ġbinu u waqa' għal wiċċu fl-ard. Hekk David rebaħ lill-Filisti b'isbandola u b'ċaka, laqtu u qatlu bla xapla fidu. David qabes fuq il-Filisti u waqaf fuqu. Ħadlu x-xapla mill-lant, qatlu u qatalu rasu bija. Malli l-Filisti raw li miet il-bniedem, kampjun tagħhom ħarbu. Il-kelma tal-mulej. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi li ħarriġ li jdejja għat-taqbida u subajja għat-taqtija. Imbierek il-mulej. Tiba tiegħi u qawwa tiegħi, ken tiegħi u l-ħellis tiegħi. Tarka tiegħi feħjin nistken u li jrażżan il-poplu taħti. O Alla, għanja ġdida irrid ninsiġlek fuq l-arpa ta' 10 kordinal nilek. Int li tagħti r-rebħa l-islaten li teħles lil David il-qaddej tiegħek. Nitlobkom tqumu bil-wifqa għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Ġesu xanda l-Evanġelju tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' Mart u ġufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu raġa daħal fis-sinagoga u kien hemm raġel li kellu idu nixfa u għadu jassulu jekk ifejqux f'jum is-sibt biex ikollhom fuq jixluh. Imma hu qal lir-raġel li kellu idu nixfa. Ejja fin-nofs, imbagħad staqsa lilhom x'jiswa tagħmel nhar ta' sibt, ġid jew deni, issalva ħajja jew toqtolha. Iżda huma beqgħu sikta u xeħed ħarsa qalila madwaru fuqhom imnikket għall-aħħar minħabba l-ebusija ta' qalbhom u qal lir-raġel midd idek, dak medda u idu reġgħet ġiet f'saħħitha. U l-Farisej ħarġu minnu fih bdew jiftehmu mal-Erodjani kontra tiegħu kif jeqirduh. Il-kelma tal-mulej. Mela qegħdin fuq l-ewwel lezzjoni ħankellimkom mhux fuq il-Vanġil, fuq l-ewwel lezzjoni. Qegħdin naqraw siltiet mill-ewwel ktieb ta' Samwel. Il-bieraħ silta kienet meta Samwel mar għand familja, il-missier kien jismu Ġesse, u mar għandu biex jidlek wieħed mit-tfal tiegħu bħala sultan. U Ġesse kif kien is-soltu isejjer l-ewwel li ġiblu l-gbejr. Il-lamina dab u Alla lil Samwel għallu isma' tħares lejn is-sura taf.
ta' barra ma jiswa xejn. Allura Samuel, il-profeta lil Ġesse, għallu le mhux dan, u Ġesse ġiblu 7 tfal, wieħed wara liħu. Ħadd minnhom. Għallu ma baqalek il xaħat, għallu baqal iż-żejr kontra kull regola, iż-żejr. Għalfejnu, għallu qed jirannaċ, raj, murġibu, mur sejjaħlu, għax daku. Kien David. U għajatlu, baqxen ta' tifel 13 sena, u ġie, u Samuel kellu żejt, għaż-żejt, importanti iż-żejt, xeħdulu fuq rasu u dilku u għamlu it-tieni sultan ta' Izrael. L-ewwel kien Sawl, it-tieni David. Dak il-bieraħ. Issa l-ewwel riżultat, l-ewwel effett tad-dilka għad-disa ta' David bħala sultan, l-istorja li smajna llum. Daqsxejn ta' żagħżugħ b'5 ċakiet joqtol il-ġigant armat imlibbes kollu ħadejt u xwabel Golija. Ir-riżultat tad-dilka ta' David. Ir-riżultat għax David kien sar il-ħabib il-qaddej ta' Alla grazzi għad-dilka. Issa hawn ħafna ħsibijiet sbieħ taf sewwa. Pereżempju il-Filisti, ġifieri Golija meta ra lil David beda jgħaddeh biż-żmien għax raħ żagħżugħ sabiħ fis-sura għallu int ħatirbaħ lej daqsxejn ta' fellewsa għalfejn dan kemm statura kbira taf Golija għalhekk kien għażlu lilu int. Ma David tinsewx kemm midluk kellu l-Alla miegħu daw il-qofol ta' kollox. Jekk Alla huwa magħna jgħid San Pawl, min huwa kontra tagħna? Waw sentenza naqrajilkom nfissirilkom. David x'inral dak is-sultan kbir qudiemu għallu hekk ara. Int ġejt lejja bix-xabla, bil-lanza u bil-vleġġa. Inti ġejt armatu, għal-mux, bit-tarka, min se jersaq lejk? Int ġejt lejja bix-xabla, bil-lanza u bil-vleġġa. Iżda jien, esemewwa, iżda jien ġejt għalejk bisem il-mulej tal-eżerċiti, Alla tal-armata ta' Izrael, li jient Golija sfidajt. Int qed poġġi s-saħħa tiegħek fuq ix-xabla u fuq l-elmu. Int qed poġġi s-saħħa tiegħek fuq il-villa u fuq il-flus u fuq il-karozzi kbar u sbieħ li għandek. Duħħan. Imma jien allura twarrab il-Alla, tinsa lill-Alla, ma baqa' li żmien nisma' qudiesa nhar ta' ħadd, ma baqa' li żmien nitlob, ma baqa' li żmien nidħol id-dar ħejna l-mara u t-tfal. Għax inti ħsiebek. Imma jien ġejt f'isem Alla tal-armata ta' Izrael. Dik hija sentenza ta' min ħafna jaħseb dwarha. Il-ħajja tagħna f'isem min, fuq min, madwar min qiegħda ddowr. Imbagħad ir-riżultat nafu. Kull ma kellu il-vleġġa l-iżbandola kien jużaha bes kien jara xi lupu ġej jisparalu David kien tas-sena u 5 ċakiet.
Mis-sirjet il-Knisi dawk il-5 ċakiet jipparagunawhom mal-5 pjagi ta' Kristu, l-Antik mal-Ġdid Testament. Bat nafu x'ġara qabad ċaka u xed. U propju laqtu fejn il-ftit li kellu mikxuf f'ġismu f'nasu. Laqat il-Filistej f'ġbinu. Stordieħ baqa' mal-art, eċċetera, eċċetera. U l-mulej ta' rebħa permezz. Imma fl-iskrittura dejjem hekk mixjejn, Alla jinqeda biż-żejr, bl-umli, bl-imwarrab biex jidher Alla, mhux il-bniedem, inqeda b'David li ċken wieħed fost ħutu qatel il-Filistej, il-Gulija biex toħroġ il-qawwa ta' Alla tagħna. Biex juri li Alla qiegħed magħna. Aħna nwarbuh, mhux hu iwarrabna. Aħna nġembuh, aħna ninsewh, mhux hu jinsina. Jien ġejt hawn fl-isem ta' Alla tagħna. Ejjew ħut leżiż lill-espressjoni nżommuha nagħmluha tagħna u ngħidu aħna il-ħajja tagħna trid tkun tkompli mixja f'isem Alla li jista' kollox. Inqumu bil-wifqa. Minħabba l-ebbusija tal-qalb xi ħud jingħalqu għal Ġesu. Nitolbu l-Alla l-Missier sabiex kull bniedem jafda fih, sabiex l-insara mifrudin minn xulxin iduru u jingħaqdu ma' Ġesu. Nitolbu sabiex il-persuni b'diżabilità isibu fis-solidarjetà tagħhom il-bnedmin l-oħra li jgħinuhom. Nitolbu sabiex il-mordla li qegħdin ibatu u dawk li jduru bihom jagħmlu din l-opra ta' karità b'imħabba kbira. Nitolbu għall-erwieħ sabiex il-mulejja tihom għall-eternità il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu mulej dawn it-talbiet nresquhomlok permezz ta' ommok l-Għażiża Marija u omna int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek għedna fuq l-art tal-imqaddes. Fit-tifkira ta' Sant'Anton Abbati għamel li ninħallu mill-irbit tal-art u nistanew bejk biss, nistanew nsiru sinjuri bejk biss bi Kristu Sidna il-mulej magħkom.
nerfaw qlubna l-fuq, nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' Sant'Anton Abbati, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, is-saħħaħa fit-tagħlif li juxandar u tilqa' talb li għamlek għal ħarsien. Għalhekk flimkien mal-anġi u l-qaddisin infaħruk u intennulek bla eda Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tal id-dixxipli għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali dixxipli għalilhom ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt fil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjon u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u btaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Raymond Muscat. Daħħal lilhom u l-erwieħ fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, Sant'Anton Abbati u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew
u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jek l-apostli tijek inħallilkom islim, natikom islim tijaj. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Nejdu fl-imkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet ta' dinja in jinaħna mistidna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
nitolbu. Qarbinna mulej bis-sagramentijek biex beħ nieħdu saħħitna. Għamel li noħorġu dejjem rebbieħa fuq il-qerq kollu tal-għadu kif tajt l-għajnuna lil Sant Antonna bati kontra is-setat tad-dlamijiet bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inselmu l-Madonna, slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuq il-ġurnata tajba l-kulħadd. Madonna